Il-kap nazzjonalista Bernard Grech sostna li huwa kburi bl-aġir tiegħu u tal-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista il-ġimgħa li għaddiet meta instigaw il-ġlied u l-konfrontazzjoni f'seduta parlamentari, attitudni perikoluża li waslet biex anke partitarji nazzjonalisti li sejħu barra l-Parlament ikunu ostili. Għal-mistoqsijiet ta' One News f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu, Bernard Grech rid jitkellem fuq kollox u fuq kulħadd, iżda mhux fuq l-aġir tiegħu stess. Meta mistoqsi b'mod dirett dwar jekk kienx kuntent bl-imġiba tiegħu, Grech mhux talli ma talab skuża talli qal li huwa kburi b'dak li jagħmel. Jiena kburi. Grech saħansitra kompla jikkonferma dak li sostna l-Partit Laburista, jiġifieri l-isfida u instiga l-inkwiet fil-Parlament u barra minnu. Jiena fil-Parlament kont qiegħed nisfida. L-aġir tal-Oppożizzjoni waqt is-seduta parlamentari tal-ħamis li għadda kien wieħed ostili b'ritratti pubblikati mill-Gazzetta Kulħadd juru diversi deputati nazzjonalisti iqumu mill-bankijiet tagħhom u jisfidaw għal ġlied. Fir-ritratti li ġew żvelati saħansitra jidher il-kap nazzjonalista Bernard Grech li wkoll jidher jaġixxi b'mod konfrontattiv imdawwar b'oħrajn li jagħmlu bħalu. Ftit tal-ħin wara, imbagħad telqu l-barra mis-seduta parlamentari u komplew isaħħnu l-irjus barra l-Parlament. Fil-fatt barra l-Parlament, il-kap nazzjonalista beda jinstiga lil partitarji nazzjonalisti u lil dawk li kienu preżenti b'kummenti bħal qumu minn hemm. B'riżultat ta' dan l-aġir, ġurnalisti ta' dan l-istazzjon ġew majra u attakkati mill-partitarji preżenti, saħansitra persuna fost dawk preżenti besqet lill ġurnalisti ta' dan l-istazzjon.